Minant il-Miracle Foods, isibu għazda pasta ta' dessert li ma tispiċċaqat. Fidej hawnhekk għandi donuts, il-cheesecake, hawnhekk hawnhekk l-eclairs, l-apple pies, il-gatoz, il-chocolate fudge, insomma, għandkom hawnhekk għażla għal kull wieħed waħda minnkom. U bil-ħaqqa wkoll il-ġelati. Jiena ħa noħolb daw id-donuts għax ħataq li żaqqi. Miracle Foods, konvenjenza, kwalità u valur għal flusek.